Fil-Gażin Nazzjonalista ta' Swieq il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija fetaħ attakk bla rażan kontra il-ġudikanti. F'attakk aħrax li l-ġustizzja Delija spiċċa jgħid kliem qiebes fil-konfront ta' dawk li jħarsu il-liġi b'mod indipendenti. Qed iwassal biex ikun hemm ġudikanti illi jagħmlu mhux il-ġustizzja imma r-rieda tal-gvern. Jekk xejn fi Swieq il-Kap Nazzjonalista konferma li jrid joġob lil fazzjoni ta' Busuttil li waslet biex kważi teqirdu u tneħħih minn kap. Fil-fatt Delija uża l-istess lingwaġġ ta' qablu u kompla jattakka lil kull min jiġi fil-sienu. Attakka lill-Avukat Ġenerali, lill-Armata u lill-Pulizija u fuq kollox attakka lin-nies in ġenerali. Minflok qed jinxtraw in-nies. F'diskors ta' kwarta Delija m'għamilx proposta waħda għal dak li jixtieq jara fil-pajjiż u minflok kompla jkun negattiv u jattakka lill-ġustizzja f'mument fejn għadu kemm deri l-qorti f'kawża kontra l-Avukat Ġenerali. Dan id-diskors bosta isuħlu huwa tentattiv tal-kap tal-oppożizzjoni li jipprova jikkundizzjona l-ġustizzja wara li propju din il-ġimgħa l-qorti semet l-aħħar trattazzjonijiet tal-partijiet qudiema u issa jmiss li tinqata' l-kawża. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.